Iffirmat ftehim mal-Kummissjoni Ejjew Għandi li ser iwassal għal għajnuna finanzjarja li tlaħħaq is-sitt mitt ewro fi 3 snin, li minnu ser igawdu adulti tfal u żgħażagħ li sfaw vittmi ta' vjolenza domestika. Dan il-programm jitmexxa minn Dar Qalb ta' Ġesu f'Santa Venera. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Michael Falzon qal li l-Gvern qed ikompli jinvesti b'mod konkret u hemm ħsieb li dan is-servizz jimxi għal daruħra fiż-Żejtun bil-possibilità li jiżdied in-numru ta' residenti. Huwa ftehim ta' kooperazzjoni li huwa mirat li hu ħsieb jikkejterja għal vittmi ta' vjolenza domestika. Rridu ntejbu dawk il-ftehim li għandna, rridu nkomplu nagħtu servizz u rridu anke fejn hemm bżonn intejbuh. Mhux nanqas anke minħabba obbligi li għadna kemm tħallna lihom anke bil-Konvenzjoni ta' Istanbul. Anke mingħajr il-konvenzjoni jiena ngħid li aħna rridu nagħmlu l-almu tagħna biex nilħqu lil kulħadd fis-soċjetà tagħna, anke vittmi ta' vjolenza domestika. Permezz ta' dawn il-fondi il-Kummissjoni Ejjew Għandi ser tkompli tgħin aktar vittmi li bħalissa qegħdin jingħataw kemm f'dar li tinsab fi Triq il-Kbira San Giuseppe il-Ħamrun. Id-Direttur tal-Kummissjoni Andrew Azzopardi taħar lill-Gvern tal-ftehim li minnu ser jibbenefikaw il-vittmi ta' vjolenza domestika li jinsabu fil-kura tal-Knisja. Il-Ministru Falzon qal li matul is-sena ser jiskadu ftehim oħra u għaddejjin trattattiva għal 3 ġodda. Dottor Falzon qal li l-Gvern ser jibqa' qrib l-għaqdiet kollha li jaħdmu mill-qrib ma' persuni vulnerabbli u żied li jinsab konvinti li semhom qed isalva l-ħajjiet u jagħti direzzjoni l qudiem lit-tfal u lill-adolescenti li jinqabdu f'sitwazzjonijiet ta' tensjoni mingħajr ebda ħtija.